Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fit-8:30 dejjem fuq One. L-oppożizzjoni il-ħamis fil-għaxija telqet il-barra mill-Parlament wara seduta mimlija tajjir u provokazzjoni fejn ma ħallitx lill-Prim Ministru Robert Abela jagħmel id-diskors tiegħu, tant li d-diskors tal-Prim Ministru dam iktar minn siegħa b'riżultat tal-interruzzjonijiet. L-oppożizzjoni ma rridx tibqa' tiddiskuti għax rieda tmur tagħmel id-diskorsi barra il-Parlament. Id-deputat tal-establishment Carol Aquilina, il-kap tal-oppożizzjoni Bernard Grech u l-ex kap tal-oppożizzjoni Adrian Delija kienu fost dawk li l-aktar li interrompow is-seduta u saħansitra mexxew attakk fuq l-Speaker għax ma redux li l-Speaker iħalli in-naħa tal-Gvern tagħmel emenda għal mozzjoni tal-oppożizzjoni. Him minnhom Carol Aquilina derċar li beda jiddetta lil kap Bernard Grech x'għandu jgħid. U taf, Mr. Speaker, ma jippermettilux dak l-standing order. Permettili. Wara dawn l-attakki ħarġu il-barra quddiem il-folla nazzjonalista imsaħna minnhom u hemm Bernard Grech għamel diskors mimli attakki fuq l-Speaker. Fil-Parlament l-Oppożizzjoni Nazzjonalista ippruvat ma ħallitx lill-Gvern iressaq l-emendi tiegħu għal mozzjoni li resqet biex tiġi diskussa il-konċessjoni ta' 3 sptarijiet. Dil-emenda fil-mozzjoni tagħti mandat sħiħ u fiduċja sħiħa lill-Gvern immexxi mill-Prim Ministru Robert Abela biex jieħu l-azzjonijiet kollha meħtieġa u l-passi li jidhirlu xierqa fiċ-ċirkustanzi u fil-fora adatti. Hekk kif dejjem għamel fl-interess tal-poplu kollu fil-mument opportun u meta ikun għaqli li dan isir fl-interess nazzjonali. Dan l-aġir fil-Parlament mill-Oppożizzjoni kien konsistenti wkoll hekk kif mal-mument li fis-seduta parlamentari tal-ħamis fil-għaxija il-Prim Ministru Robert Abela beda jesponi l-qerq tal-ex kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija fil-Kamra qamet kommozzjoni sħiħa hekk kif Adrian Delija beda jgħid li l-Prim Ministru għandu jirtira dak li qal meta akkużah li gideb. Il-Prim Ministru beda jikkwota fejn gideb Delija fl-argumentazzjoni tiegħu u kull darba Delija beda jgħid u b'mod mill-aktar furjuż ma rridx iħalli li l-Prim Ministru jitkellem. L-attitudni ta' Delija kienet dik li kien ikollu fil-kampanja għal-kap tal-Partit Nazzjonalista meta ta' kuljum kien jattakka lil Defni Caruana Galizja. Grazie. Fis-sentenza tagħha u se nissostanzja. Onorevoli Delija. Ġajd, ek joġbok, Onorevoli Ministru. Ek Onorevoli Ministru. Ma jagħti wilna ta' skin biex iwieġeb. Il-Kamra hija sospiża.